jiena ninsorta għawċi warajja u jiena bdejt nirrabja il-għaliex lafżawna laqalunna sebaħ xejn bħall-annimali. U dan daqal jien ġejt minn għawdex jiena u l-mara ġifiri dak huwa l-kliem. Kieku taf xrabja kellhom u mantihomx tort fuq dak li huma niżlu minn għawdex biex jittaqbu fis-siegħa u nofs ta' wara l-ofsenar u ma jsibu xejn l-orthopedic outpatient li jiġi dan imqar daħal bniedem ners u ċemplet il-min kien imissu. Dan huwa kliem ta' raġel li qasam l-esperjenza tiegħu ma' Net News meta rrakkontalna kif mara t-tieni doża tal-vaċċina kontra l-COVID-19 iżda kellu jirritorna lura lejn daru minħabba li jekk kif kien qed jistenna fil-kju ġie marraf li ma kinux qed jingħataw tilqim dakinhar. Bl-appuntament, diħel u fejn eżatt fejn is-sala fejn ittaqabna kien hemm security maran u bdiet tgħidilna li llum mhux ħajtaqbu u ma kien hemm l-ebda biet niftuħ. U wastqar li jistennew miegħu fil-kju kien hemm diversi anzjani u nies li jbatu minn mart kroniku, nies li jibżgħu joħorġu minn djarhom għaliex jibżgħu li jlaqtu l-COVID-19. Nies li wara dan l-episodju spiċċaw ibatu b'aktar ansjetà milli kellhom. Ħadd ieħor huwa bħali għax jibża jidħol hemm ġew għaliex għaddew minn esperjenza li minn qabdu l-COVID u minn sebaħ u minn dalam. Għandi ansjetà kbira li ma nidħolx l-isptar jiena bis-serjetà kollha. Minkejja kollox dawn in-nies li kellhom jiġu mlaqmin u għal xi raġuni l-appuntament kien ikkanċellat mingħajr ma ġew infurmati, issa ma jafux meta jridu jmorru sabiex jitlaqmu. M'għandix idea għax dala ċemplunna għalunna isma' llum tiġux u ħadd inbidel għal din id-data. M'għandix idea qalbi, m'għandix idea ta' xejn.